Raġel mill-Pakistan jinsab fil-periklu tal-mewt wara kien involut f'ħabta bejn mutur u karozza f'Ħallija. L-inċident seħħ fis-7 ta' filgħaxija tas-Sibt fit-triq il-kbira meta Mitsubishi misjuqa minna xari ta' 25 sena ħabtet mal-mutur li kienet isuq il-vittma. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lis-sewwieq tal-mutur l-Isptar Mater Dei għal-kura fejn aktar tard ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Għassa Ian Farrugia li ordna l-issir inkjesta u ħater diversi esperti sabiex jassistu. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Tork ta' 32 sena li joqgħod San Ġiljan ġarrab ġrieħi gravi wara inqaleb bil-mutur li kienet isuq. L-inċident seħħ għal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar tas-Sibt fit-triq Labsis Siġġiewi. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lis-sewwieq l-Isptar Mater Dei għall-kura fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.